Kif intom ħbibti, nispera li tikolkom sajf kif tixtieqalkom, agonja sħana ngħid għalija l-ewwel jiena tifliġni ma ġejċaw illum biex nitkellem fuq il-klima, imma ġejt biex nitkellem fuq il-ġostra. X'ġostra hija? Il-ġostra li l-UEFA flimkien mal-Federazzjoni Taljana fl-aħħar xhur organizzat u ġiet fit-tmiema nhar il-ġimgħa, nirrekordja l-video illum il-ħadd jumej wara ħalli naqra it-trap joqgħod illi kif ħafna minnkom sartu li se jiġri inkluż jien u inkluż ix-xewqa tiegħi Juventus ġew imkeċċija mill-Conference League tas-sena 2023-2024 u mmultati somma penali ta' 20 miljun, 10 miljuni minnhom kundizzjonata. B'hekk ġew wara li l-Misidjani għamlu l-festa tagħhom u kellhom il-ġostra u nittama ħadu pjaċir għal ħafna nies il-ġostra kalċistika wkoll naħseb li qed tagħti ħafna pjaċir kemm lill-anti-Juventini naħseb li anke l-maġġor parti tal-Juventini. Mela, ħanibda niġi biċċa biċċa. Ix-xaħam u s-sapun beda jimdilek mill-Italja, x'ovvjament Ceferin jiġbed l-ispaga li jsieħbu Gravina u mill-Rati ta' Turin ħarġet li l-Juventus kienu għadin jagħmlu l-plus Valencia fit-Tizja. Ġifieri, u dan m'hemm l-ebda regola, kienu ġew sospiżi 15-il punt u mbagħad tawhomna u mbagħad raġgħu naqsuhomna kalkola b'tali mod li jekk niġu jew naħseb anke xi kultant ngħid li baqa' mowġhom meta ġejna fil-verità it-tielet fil-lig waqqgħuna s-seba'. U mbagħad ovvjament intervjenit il-UEFA għax qalet li Juventus kisru is-settlement agreement u minħabba f'hekk issa jridu jiskontaw din. Issa, minn kif ħajtħallsu dawn l-10 miljun, dawn 20 miljun u ħanibda bl-ewwel 10 miljuni. L-ewwel 10 miljuni ħajġri hekk. Sa 30 ta' Settembru niġej jridu jitħallsu 10 miljuni. Issa, it-8 miljuni l-oħra jinqatgħu mill-premjijiet tal-kompetizzjonijiet Ewropej li mbagħad Juventus jekk dejjem jikkwalifikaw għalihom jinqatgħu jiġifieri mis-sena 2024-2025 u dik sussegwenti. Issa jekk tgħidu li jekk il-Juventus m'għandux ħajġri, ikollhom jitħallsu mill-Juventus sa 30 ta' Settembru 2025. L-10 miljuni l-oħra huma kkundizzjonati lil bilanċi tal-2023, 2024 u 2025 iridu jkunu kif maqbula mal-UEFA. Mela, niġu għall-mistoqsija u li ġejja li aktar tard. Issa Juventus iridu iżidu il-kapital tagħhom bħala kumpanija. Mela, dik waħda mill-mistoqsijiet li qed tiġri ħafna. Jiena ħammur pass oltre u anke ħanejt x'naħseb jiena. L-onet sentenza bħal din hija sentenza suġġettiva biex ma noqgħodx nitkellem ħafna tqil suġġettiva ġifieri. M'hemmx setta regoli li tgħid ħajimxi magħhom la fl-Italja u laqqas fil-UEFA li jridu jimxu ma' dawk u allura il-kastig irid jinqata' skont dawn ir-regoli. Allura dik twassalna l-mistoqsija li tkun miss. Allura tajba il-sentenza kienet kattiva diffiċli tgħid. Jien ngħid għalija bħala Mark issa li nżomm mal-Juventus ngħid li kienet tajba u kienet tajba għal raġuni li ħajkonna ħin li nifokaw fuq il-kampjonat u fuq il-Koppa Italja. Onestament tgħidu li armejt ix-xugam għadu baqgħet li ġimgħat biex jibda l-lig. Le, ma nasibx li Juventus qegħdin fi stadju jistgħu jiġġieldu għalik, ma nemmen illi mal-ewwel erba' għandna nagħmluha jekk ma jinqala xejn. Imma dik hija l-opinjoni tiegħi. Issa,
dal-lob tal-ħamis fil-għaxija ġo pajjiżi imbedi, m'għandi xejn kontrihom għax dawn il-pajjiżi ħanamluha ċara, imma faxxinu tal-lob m'għandikx. Għaqtek forsi tiġi mal-Frankfurt jew mal-Osasuna, forsi jew mal-Villa, ġieri fil-konferenz. Allura hemmhekk ma tantx tista' mhux ħajkun hemm xi ħeġġa kbira. Min-naħa l-oħra tgħiduli imma stajna nirbħu tazza Ewropea li tant inna neqsim minnha mill-1999 Intertoto. U nkunu veru l-uniku klabb li rbaħna kollox. Jew anke danni għall-immaġni. Huwa minnu wkoll. Għalhekk qed semmejt il-kelma suġġettiva għax din hija l-mod kif tħares lejha. Ma nistax ngħid kienet tajba jew ħażina. Issa tgħiduli d-dannu finanzjarju. Tażgur li d-dannu finanzjarju. D-dannu finanzjarju mhux ġej mill-fatt li l-Juventus forsi tilfu 20 miljun mill-konferenz. Id-dannu finanzjarju huwa ġej mill-fatt li il-Juventus tilfu miżerjament bejn 80 u 100 miljun mill-Champions League għax Linda min jgħid illi l-Juventus għaddew ġew it-tielet. Ġieli kwalifikaw meritatament fil-ground. Għalija din sarilu kien li kien u sar li sar. U dan jista' jġiblek impatti negattivi. X'inhu ma dawn l-impatti negattivi? Eżempju, nara għandek it-technical sponsor tal-Juventus, ġifieri l-Adidas, huma jgħidulek jekk fil-kuntratt ma kontx nafa di illi jekk il-Juventus ma jikkwalifikawx għall kompetizzjoni Ewropea, huma jistgħu x'in iridu iwaqfu l-kuntratt. Mhux qed ngħid li ħajxtieq, imma hemm dak ir-riskju, dar tip ta' riskju Juventus iġaddoh fis-Serja B, li niftakar kien hemm l-ixxu dak iż-żmien ta' l-isponsor tal-flok it-tamwil. Kellu xieqpa jew le, fil-fatt kien baqa' ma mbagħad ftit ta' żmien wara kien telaq. Meta konna ġejna promossi, l-istess ħaġa issa veru Juventus deħlina l-aħħar sena tal-isponsor tagħhom tal-flok li huwa l-ġid li jiggarantilhom bejn 41 miljun u 45 miljun ukoll dawn huma daqqit għall-immaġini. Issa, il-Juventus kif ħajbilanċjaw il-famużi kotba? Mela, iktar kmieni dis-sena Elkan li jmexxi l-grupp finanzjarju tal-Juventus dar fuq il-shareholders tal-Juventus u qalilhom il-shareholders il-minuri, jiġifieri il-membri tal-Juventus SPA li huma jixtieq iżid il-kapital tal-kumpanija wara li żied 700 miljun bejn l-2019 u l-2021 xaġa Juventus kienu ilhom ħafna ma jagħmlu hemmhekk naħseb kienet diġà tibda tidher it-trend negattiva fil-finanzi li kienet qed tiġri. Issa allura kif ħajfinġuhom, ħajbiddel femtu u hawn niġu għall-implikazzjoni oħra. Ħafna supporters huma mifrudin, jgħidulek taħt it-tmexxija ta' Elkan issa li spiċċa Agnelli Juventus għandhom jinbigħu jew mhux qegħdin ikunu protetti biżżejjed. Kien hemm l-issue għax issa l-Juventus irtiraw mis-Super League. Jiena personali qatt ma qbilt mas-Super League. Għana mhuwa ċara u m'iniex qed nara futur għax daw qed isibu qed ifittxu timijiet u mhux qed isibu. Ġieri jien naħseb li l-Juventus kienet forsi tgħiduli U-turn, mhux forsi hija U-turn, ma jiena nitkellem bla tlaqliq. Imma naħseb aħjar hekk milli kienet tiġina nħalluna fil-konferenz u mbagħad irridu niskontaw is-sospensjoni fl-2024-2025 suġġett li ngħaddu għaliha il-Champions League għax dik il-Champions League ħadd tkun tixxiebha ħafna mas-Super League. Għalkemm xorta finanzjarjament il-flus jibqgħu iktar imorru għand il-UEFA. Dan kollu xi jwassal, dan kollu iwassal li anke kif jinfluwenza l-merkato li bħal sejjed fl-aqwa tiegħu mhux l-iskop ta' dan il-video, imma hija ċara Juventus m'għandhomx bżonn bejn 25 u 26 plejer, imma għandhom bżonn bejn 22 u 23 plejer. Issa jkun hemm li jbieħu xi plejer top milli għandna kif qed issemma ħafna Chiesa jew iktar u iktar Vlahovic. Issa, jiena ħaġa ngħid f'din l-istorja kollha, għalfejn il-Juventus. Ok, tgħidu li Chelsea ħadu multa, il-UEFA indirizzat lil Manchester City, indirizzat lil Barcellona, indirizzat lil Paris Saint-Germain.
Il-FIFA minna l-oħra li huwa l-oħra awtorità tal-futbol. Qiegħda tara x'qed jiġri ġo Saudi, jiena dawn huma l-mistoqsijiet li jiena nixtieq li dawn l-organizzazzjonijiet iwieġbu. Għax dan iwassalni biex nifhem li l-Juventus mela politikament mhumiex difiżi tajba fl-Ewropa. Ifhimni ma nippretendix Juventus li jkunu difiżi tajba meta għandek il-Ceferin li huwa dittatur u laqqas huma suppostijiet hemm għax kixfulu l-kurrikulum vitae. Ma narax illi s-Sur Gravina nitant iħobbna illi ħajoħroġ u għalina. Is-Sur Gravina ħjar iħares naqra l-ispel u jara naqra x'inhu jiġri fil-kampjonat tas-Serja B. Dal-waqt ikollu l-udjenza ta' qabel tal-aħħar fuq it-terremot li għaddej illi hemm 18-il tim mhux 20 x'nejn minnhom esklużi 4 jridu jidħlu u dal ħafna kummedji qabel imur għad-29 ta' Wissu il-jum li fih tittingħata is-sentenza finali. Is-Sur Gravina ħjar jara naqra d-drittijiet tat-televiżjoni għax it-tliet timijiet il-kbar jekk bejniethom huma mifruda fejn jitlu drittijiet tat-television. Imbirek Alla, Lotito qed ipoġġi anke n-nies fil-poter tiegħu tal-Lazio. Eħilu aħjar jara l-problemi interni li għandu mal-ex coach tagħna. Imma insomma ma rridx nisbija ħafna mis-suġġett. Fija ġifieri li rrid ngħid jiena ħadd mu jgħidlek aħsel wiċċek biex tkun aħjar minnek. U Juventus nemmen li minn hemm iridu jibdew jisstudaw fl-amministrazzjoni, jisstudaw żgur teknikament bil-wasl ta' Giuntoli imma jridu jisstudaw ferm iktar politikament. Politikament mhux kuluri politikament meta jiġu biex jiddefendu lilhom infushom quddiem il-Federazzjoni Taljana, quddiem il-UEFA. Imma insomma, jiena għallum ħaniqafaw. Nawguralkom li jkomplu tgawdu s-sajf, kampjonat mhux bot, ġieli 3 ġimgħat wara ħataraw il-wiċċi. Kif dejjem nagħlaq fejn Forza Juve u fejn alla fejn hemm. Saħħiet ħbieb.